Il-Gvern ivvota kontra mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista li tikkonċerna tneħħija ta' avviż legali introdott minn Gvern Laburista li jindirizza regolamenti tal-2021 dwar il-pubblikazzjoni online ta' sentenza tal-qorti dan waqt vot parlamentari fejn ġiet sostnuta l-importanza ta' dan l-avviż legali li l-għan aħħari tiegħu huwa li jerġa' jagħti ċans ieħor fil-ħajja lil min ikun ġellef difreħ mal-ġustizzja u jkollu sentenza tal-qorti bismu u d-dettalji kollha online fuq is-sit tal-qorti. Dwar dan l-avviż legali tkellimna ma' Dr. Vanessa Grek li hija deputat kap eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qorti. L-iskop dak kien li persuna jekk forsi għamlet rejat 20 sen ilu għandha tingħata ċans li forsi jekk irriabilitat ruħha is-sentenza ma tibqax xi tidher fuq is-sit online. Dr. Grek spjegat ukoll ir-rekwiżiti li jridu jiġu sodisfatti biex sentenza tkun tista' titneħħa mill-pjattaforma online tal-qorti wara talba li ssir lill-kap eżekuttiv tal-qorti. Il-kap eżekuttiv jara li għaddew 3 snin mill-inqas mill-perjodu li ngħatat is-sentenza. Jiġi ċekjat ukoll jekk il-persuna li nstabet ħatja kienet ikkundannata għal xi multa, f'dak il-każ il-multa tkun imħallsa qabel tiġi konsidrata titneħħi is-sentenza. F'każ ta' sentenzi sospiżi l-istess irid ikun għadda l-perjodu operattiv biex is-sentenza tiġi konsidrata li titneħħa. Kif ukoll jekk ikun hemm appell irid jiġi deċiż l-appell ewwel u jgħaddu 3 snin minn fuq il-data tas-sentenza tal-appell. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis indirizza l-kritika ewlenija tad-deputati tal-Oppożizzjoni li resqu din il-mozzjoni kontra dan l-avviż legali. L-istess ġurnalista u hemm qiegħda l-pubbliċità tal-ġudikatura jista' jmur fir-reġistru u dik is-sentenza jordna. U meta jordna, Mr. Speaker, mir-reġistru ma jistax jgħidlu isma' għaliex is-CEO ħasrita minn fuq l-e-courts. Dik tibqa' aċċessibbli għal dak il-ġurnalist anka wara li titħassar, jiġifieri il-pubbliċità u l-aċċessibilità fejn tidħol il-ġudikatura u l-indipendenza u l-imparzjalità tagħha baqgħu, Mr. Speaker, mhumiex mittiefsa.